Għal 120 sena, dan l-impjant tal-31 ta' Marzu serva bħala il-ħażna tal-fjuwil f'pajjiżna. Fil-qalba ta' Birżabbuġa fejn hawn numru ta' familji u residenzi mal-madwar. Wedna lin-nies ta' Birżabbuġa li ser inkunu qegħdin nagħlqu dan l-impjant li jinsab fil-qalba tal-komunità tal-lokalità. Fl-Lulju li għadda, propju f'dan il-post, rajna l-aħħar trakk bil-fjuwil joħroġ minn dan l-impjant. Waqfu wkoll il-vapuri li kienu jidħlu fil-port ta' Birżabbuġa mal-pont tax-xell u kienu jħottu l-fjuwil biex jidħol propju f'dan id-depo. Kinvestejna 70 miljun euro biex għandna impjant bl-aktar standards teknoloġiċi avvanzati f'ħassabtan. Il-viżjoni tagħna kienet għada u tibqa li innaqsu l-impatt ambjentali ta' kwalunkwe attività industrijali li hawn fil-madwar. La darba għamilna dan il-pass, issa ser nibdew bil-proċess ta' dekontaminazzjoni biex naraw li dan il-post ikun imnezza minn kwalunkwe tniġġis. U biex inkomplu bil-ħidma tagħna ħalli nagħtu aktar lura lill-komunità ta' Birżabbuġa u l-madwar.